ser isegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li jum iġġub lilkom minn Wellbees Supermarket, Miniso, Amrita Foot Care and Wellness Center. I still remember going shopping, fetching Nanna's list and adding a few goodies for me. The basics and the treats. The stuff for short trips and the road trips. Shopping for just us and shopping for all of us. The list might change, but the tradition remains. Wellbees, we are family. Mela, jieħa nibda. Sorry. Bismek. Kodat noħlob dak il-sorry. Ċekkata tal-ti joħlob Renato. Renato, moħoka. Samaħni jaw, nsellimni. Bismek kollu. Nazzareno Alessandro Mikallef Garrett. Garrett, ma konċ. Mela, teja, Garrett, il-mama taħħa sekonda koġina mija. Lek, kullħat nasib iġi minnek għaw int. Probabilment. Pero aħna nafuk pala Renato. Nafuk pala... L-Ingilterra bidlu l-kiener smie. Sorry? L-Ingilterra ridu xaġa flavor mediterranu. L-għallu Ronaldo, Roni. Jina sibtax Nazzareno. Bat id-deċidew jamlu. Renato, aħna nafuk pala raġel top tiċċajta, tiċċaċra, aħna kemilek għawek 10 minuti ġennintna, bit-ċajt. Għadek għazdejt, tajjeb, bring it on. Per ħansaqsik domanda li ċert li xorta ħati ċajta fuqa, pero inti xiftit snin ilu, kellek stroke. I know. We know. Dik xi ħaġa believe me li ma nixxieqa fuq ħadd. Kif inbidlet ħajtek? Inbidlet ħafna bil-ewwel ħaġa. X'ġara, waħdek kont fejn. Iżgur, Alison kellhom show dakinhar. U ħassejtni daqsxejn mela fis-noqgħod fis-sodda l-BOK. Ġifier kemm ħassejtek naqra? Kull ma ħassejt jisu nemnin fidejja. U ma ġikx. ġikx. Ma ġikx ħsieb li forsi. No, laqas xejn, ix-ġieli raqdu li dejjem, it happens to everybody. Li daġġor tista' tiġrilek. U niftakar mbagħad qomt u għattar ma toffi. U xinġi tellis għalt ngħidok l-isptar, tal nota tal go għalt li couple of aspirins. Jiġifieri ma panikjajt, ċattuija minn xejn. U mbagħad mort torqod. Mbagħad konna fis-sodda kont. 2 hours later, it was getting worse għalli tal-look. Kienet imdendla jdej. Imdendla. Għattu but I was slurring my speech. Ġivi meta bdejt titkellem. Ma bdejx il-klim ma bdejx joħroġ ċar. It's a frightening thing, but ħaddetni l-emergency somma. Kif ħassejtek dak il-ħin li għat ara, le, timmux xaħġa naqra iktar. Appuntu, I was shocked. U nġi namel messaċ minnaw. Importanti, jek ikollok da s-sanka ma jkunu xej, ma jek tħossu dal-affarijiet, ikollok l-speech għu t-skellem. Ma t-skellimx jisu, U tibda tħoss ċertu temmin fl-idejn, u tmur l-isptar mill-ewel, jek jitmur qabel 2 hours, jistaw jirreversjawa. Iġifirin t-tajd li għax inti mort. Jina mort very late. Tard ħafna. 15 hours later mort. Il-reperkussjonijiet ġewar, ġifiri, jew ma stajċ t-reversjon? Le, għax tmur mill-linas 2 hours before. Tħossu ġiħu tmur. Jitċi, mux uġiħ, jena għl-veta. Jitċekjawk, messaċ għeta fuq il-Facebook. U ktibt fuq għanfatti. Importanti li tmur. Tiċċekja, ħalli ma jkun xej, imma għettivi ma kunx jisir reversjaw wara. U inti mort l-isptar u għalulek? Għalula, next stroke u bidet kienem tabiba ġittajt għat li jekk u ekmu. Kif ħassejtek dak il-ħin? I was devastated, to be honest. I pala operation ma kunx xej kol mamlu t-tuk pillu li whatever. Għaxena li kelli mux mill-li kelli jowek, kelli nerf
għawek, maqrus. Okay. Għatifuk il-nerv li jgħat il-commands il-moħ. Għatifuk anke biex taqfel buttuna. Fil-fatt, għatli l-ners għaltlek xiftit jim wara biex taqfel il-buttuna u inti. Malla sajja. ċajtajt għattilaw mela ma nistax naqfela. Imma? Għattom tikteb, t-prova tamil ma tiktibx. Ma stajċ. U bat kon mit-najlek. Kem terapija tal-ġen. Kem damet di biex terġa? L-isptar dom xie ġimaw nofs. Biex jgħatu s-seba kollox. Umbat, il-terapija dom temmur mill-inqas 6 xhur oħra. 6 xhur li veri. U kif affettwatlek ħajtek? Kif imbidlet ħajtek? Affettwat ħafna affarijiet għax fej kont pala kantant I had a lot of confidence. You know? Tlift ħafna mill-konfidenza li kelli. Għakun onest. Għatti għan nibżar, per esempio, ma tenir il-vuċi. Affettwatlek il-vuċi? No, issa Iva. Iva, issa marret l-ura. Ħassejt. Ma jpuru ġaqsek għaxorta għadni nkanta, ta' ġifiri. Ma ħassejt li tlift parti minn Renato? No, not really. Because I was something like a stroke li miex saġa sabiħa, but I made the best of it. L-edem, ġalek ġarajk. Inut li, it's no use keep on crying, or tkun maħsut, intendi. Tifem, ma I wouldn't wish it on anybody, għax jie miex saġa sabiħa. U għatnajlek, dan l-appell, jekk għet jarawna, jħoġu l-symptoms imurru, mill-ewwel isptar. Sindek it-torti għaj kien. Li mort mux 15 sija wara. U fil-fatt wara li ġratlek kien hemm xi okkażjoni fejn inti kont Londra u taħseb li minħabba l-stroke għajdilna xi ġrat. Unbelievable. Kont ma' minn Rose Mallija. This was l-stroke kienet f'Marzu. U f'Ottubru Londra hemm maqda ta' Maltin. Jorganizzaw il-festa tal-Vitorja ta' Marija Bambina. Settembru, mela Settembru. 8 ta' Settember. Imma nugu f'Oktober konna tlajna jew Settembru. Le naf għax il-birthday ta' tifel tiegħi. Settembru, ma insomma anyway. U ma wasalt għalt l-morru ċebtet l-morru bix-xorta u morna u ħadna pjaċir ma tafx l-ewwel ġurnata l-għada kellna nkantaw fil-Knisja Westminster Cathedral. Allora tafx il-Knisja ta' beautiful, ġimil. Fuq dak l-orgn il-kbir. U mbagħad ovvjament kellhom reception wara. U l-merosa tal-tal nista' nistriħu ftit. U mbagħad ċempilli kun morru nimxu mixja madwar London u hekk. U morna, ċemplit li merosa li għajjeb tal-li viva. Insomma, biddilt malaj. U morna. Għannu miexin, onestament, Melanie, għet nkellima f'daqqa il-ħin, out of the blue, iġu ġaħat qabad li minn rasi minnaw. U sabbat li wiċċi mal-art. Fil-għed nitkellem fil-għed nara wiċċi mal-bankina. Għetna, u l-ħagġa li iżu ma' milċaqas bis effort. Laqqas ċans, għax inti aħna nafu. Tamer il-reflex. Instinctively kif. Tamelek. Tamelek u tilqa xejn. Xejn, literalment ek wiċċi mal-art. U bat ovvjament ġewġew. Mux ambulanza mandom dejjem tit l-attenzjoni. U l-fejt mur, tiġbet l-attenzjoni. U sabi ħamna l-li ma ħallix kellu wiċċi kollu dem. U mela Rosma li kienet tibżam id-dem, kien jħossazini u koll. Pero kienet xieġi 6 months qabel marret għan xi terapista biex neħħila dil-fobia li għandha kontra fuq id-dem. Ħadmet. U ħadmet, għax kien maġer kol ħossa ħażini u koll. Għaddivem, l-għadda rridu nkantaw. Un baċċamlu ħaduk l-isptar? Iżgur, pero għandhom sistema vera, nġitu ġuwa Malta. Londra, per Londra kbira, ikun hemm per esempio xaqtija fuq moturja fuq rota. Fil-viċin ikollu il-first aid faxex u għafajx bħal daw. U ġi xaħat mill-ewwel. U ġi xaħat mill-ewwel, għazom 5 minutes. Ġi xaħat mill-ewwel, insomma ċekkja li għamil xie affarijiet. Umbat, peress li l-Apollanza kienet ħaddum, qabdu li taxi, which they pay themselves, they ħalsu. U koll. Iġifieri mbagħad mort l-isptar? Mort l-isptar, u għamlu li testijiet u hekk tifhem.
U da, imma dak il-ħin urrajt kienet darba imma xi rajta fil-mera. U ma biex taqsix kien. Imma mbagħad urrajt kont. Kelli rawn ma tajsi. U la kellek tmur. La dak kellna nkanta. Kanta. Wiċċek kollu. Għax tituża l-facial dan. L-akki li fej konna konna wara l-altar. Westminster. Allora, ġiverda, il-dak li daqqinna assis kien. Għalli, my God, what's happened to you? Għalli, it's a long story, ma għatem femu. U reġa ġratlek Malta u koll. U bat għaddi dak iż-żmien kollu, nkun għamalt, kont nimxi jew sabir kirkari u saħattar, ninduri uħallija. Faxin uħt ħalbalzana l-ura, dik nimxi dik l-akwata. L-istess kont miexi, kont semmur infatti għat-ħabiba tiegħi Marija tamili il-xedu l-maw il-reflexology f'saqajja. Okay, all right. Which I found really good. U l-istess, billi miexi f'daqqa l-ħin. Jisu ġiet, għalek, f-second da, nof sekonda kollu. Jizzi bħiċi mal-art. Imma għalulek xinidi? Imma un-bat, meta raġu għax ħadu ġiet l-ambulanza, ħadu l-isptaru kollox. Niftakar kien hemm professur minn sejt minn kien. U kien għal li jista' jkun li tatek xi blackout. Ma tindunax. Ma tiftakar xejn. Għax black xejn, ma niftakar li niftakar. Miexi normali. Daqqa l-ħin mal-art. U di problema meta ta' mal-art bejjien speċa ma nkunx sanqu. It's very, nibża għalek da, il-ġurnata ma noħroġ waħdi. Fil-fat kont ħansaqsik, il-fat li hemm dan il-bizza li inti di jista' jiġrilek, kif qed taffettwak lilek? Xi ħaġa li I have to depend anke pereżempju biex noħroġ fancy going for kollib timmur bixja. Immor ħafna tiġi mejja joħta l-isin. Għaxa l-isin she's always busy bil-studio. Allora tiġi joħta l-isin, u ġiet mur tixtrili, għandi grocer vera, nice. Kemm ġempillu ġib l-affarijiet, Ronald, u Robert, ħelwitu tu paċenzja bija. Pero, jekk noħroġ ximkien, kont nħu pieċin nimxija, speċjalment s-sat konna konet tem sabiħ u hekk. Pero għadha ma noħroġ, għax nibża li naqgħad u l-problema mill-li ma tawaqgħi f'sa triq waqgħid. Mux hekk tista' anki taqa' u tweġġa' Iva, tista' tiġi iktar serja. Apparti mill weġġajt, fell in a corner, di triq u traw, jina għajtaw. Umnar il-mara kien ġi għadija slow, u waqfet ma li ratna ma l-artu. U għajt jina weġ għalet, all right, mister, inti orre, jix waħda di da Renato. Għax kif iġile, un-batu ħarġu ħafna nis u għek, I felt so embarrassed, to be honest. Għadek iġifiri popolari ħafna. Yes, actually, I'm very proud about that. Għadek il-verta xaħġa li kontent kellem aktar kbina ma' ħabibti Emil. There's things, these are affarijiet li napprezza fil-pubbliku. Fil-fatt jina kont ħansaqsik, għax inti meta konna din nitkellmu għat li jina qatt ma xtaqt inkun l-aħjar kantant. No. Dejjem xtaqt tkun popolari. Popolari, issa li wasalt kemm għandek issa? Issa f'Novembru li ġej. 72. 72, Alla jbiri. 72. Issa li għandek 72. Kont nikdeb qabel. Imma kont get away with it anymore. Qabel iva. Għaralu forsi ma mux għani ta' section. Nissa milt il-make-up il-lum ta' tidher iż-żar. Għamilt il-make-up. Il-waqt nitem make-up. Nammir l-kom nisa kif tamluħ kull-jum. Għaxmaħ kif ma ħoċ. Sebbaħna naqra, ħallina. Imma issa li inti l-età tiegħek u kifat li inti dejjem xtaqt tkun popolari. Mux l-aħjar kantant, popolari. Għalfej, xittik li inti popolari? Dejjem najda, ftit ta' minn jemminni li. Meta kont iżar, onestament, tajċ kem kont nistri. L-nemnek, għaxin kont nistri ħafna. Kont vera bidem nistri. Għasbel kem kont noħroċ, kont noħroċ ta' bil-fors. Bad meta bdejt inkanta fil-night clubs, meta kelli xie 15 sena, l-14 kelli. Wow. Għaddivjem, kont tlaq bil-skola, għax b-sanajda, sanajda. Titu boda naqra l-iskola. Anka kont nara tfal sejrin. Kif tarom it-tfal bil-baste? Nara sejrin, vera, t-tfal msik, jisom, ma kellix. Laki li tal-limt, sewgħem l-Inglis
fl-Italjan u s-ned il-Malti, għax naqra ħafna. Naqra bil-Malti, bl-Inglis, allura għax l-Ingilterra ħafna snin, allura il-mara Ingliża automatically. Yes. Titkellem tajjeb ħafna. U allura fi minnu meta bdejt tkanta. Meta bdejt tkanta tiġi konfidenza. U l-popolarità magħha wkoll. Appuntu. Però mbagħad li ħassejt li ħafna nies ishom għamlu ħbib miegħek. I know, però mhux li popolari. Però mhux li biss tiġri dik tagħmelin il-kulħadd. Sabka kantanti. Kif tinduna? Tinduna they befriend you meta tkun speċjalment fi żmien għax insemmi kantanti oħrajn. Fi żmien they know pereżempju jiena close ma' Mary Spiteri, close ma' Paul Jordi Majna ma' Georgina, ma' Meroz Mallija. Umbat aktar ma' Ira Lutsko. They befriend you. Għaliex ma' Fabrizio, per esempio, ma' Giulio Ludwig. They befriend you biex għal-kem jiltaqaw miegħek biex jiltaqaw ma' dak ċertu kantanti u kantanta. Jużawk. Taħseb. Tinduna anyway. It didn't bother me. Għax for the time. Għax jena d-lanna kifak bħġajt għalli xej. Xkont ngħidilhom sabiħet għat ġwawek u għanet ma'kom għanna barbecue whatever. Ikin su l-ġinin kollu. Għabel tiġi dik u tiġi l-oħra. Kontu ħalulu. Of course. La ġejta għek biex tużani, ħanużani. U jek jifmu fl-elettriku jgħamluwa, jifmu fil-ċerta fejt. Daqsek. Għamluwa kella nitmaqom. Ma nitmaqom. Għadhom jużaw knis għax. Nowadays, no. Nowadays, għax, to be honest, at this stage of your life, I don't really need. I'm quite happy in my own world. Għandi l-mara, għandi għandjoħta, għandi ħbib sinċiri tal-qalb. Klip. Bħal Rodrik, jew il-klip portates, dak il-minn bitajnejja, għarbini mis-somli. Għandi Rodrik, għazzu partiku s-soħbib tijaj kbir, Carmen Fenek. Għandek il-grupp tijak. Which I still love and admire to this day. Ġviri, I don't need to befriend anybody else. Inti milux irtirajt. Irtirajt, semmi iktar semmi retired, irtirajt minn affarijiet kbar, per esempio. Għalfejn? Musicals, ma nasanajlek, musicals, festivals. Għaxi, meta tkun ekkolla per esempio ġensna. Ekka tamel ġensna, there's all those people involved. Ekkolla ħafna rehearsals. U daw għadhom tma dik ma rridix, dik il-ġurnata. Tajja? Għazle, I find it nħossa etseħasel għalija. Ok. L-not immur rehearsals u da. L-aħħar waħda li għamilt, meta għamlu di tal-Eurovision, meta rebħet Emma Muscat. Ok. Santejn ilu għandu jkun kien ma nafx meta. U l-sena li għaddiet. Għamlu ġabu l-kantanti li kienu marru l-Eurovision diġa. Legends. Legends, insomma. Kontinti. Bata kulla xattilom. Xattilom. Tilom, xeħle u għadjaduna legends. Tilom, għadnu pjaċirta, għadna ralli l-komatko, għadin t-xieħu, t-tikbru, u jina għadni viċi sazzu. Eżat, mux fali. Proset. Biex nitċajta, ta' għala ma kien maħadix pepe. Pero barru għalik, kien minn maħax pjaċir li għattajdulom li t-xieħu inti, mi? I'm not gonna say. Uweja. No. Imma kullħat tkun qed tiċċajta. Għax ħafna drabi jgħidulek friends. Jina kollegi għandi, per esempio, fil-pal kollha kemm huma anke żgħażagħ, no pjaċir kolli number ta' ċertu kantanti u kantanta, jgħamlu xi ħaġa tajba nibgħatilhom message. Per esempio, lux il-Gianluca Bezzina. Batlu messaġġ għax rebaħ il-festival, kif kellu diskata fil-villa u ta' Ġulien Farrugia bitni, u għandu stil kif ikanta. U batlu messaġġ. U vera apprezza, għallina apprezza minn għandek Renato. Kevin Borġ, kollha nibatilhom Naħseb ovvjament inti bniedem bħal li qed ngħidu għadhom żgħar, ovvjament inti issa bniedem li għandek esperjenza kbira. Però I find, which is li hija ħaġa sabiħa, biex kif tajda bil-Malti. They look up to you. Exactly, mux hekk dik li konħanajt li inti għalihom isek xaħat li ammiraw. U mux jgħidilek xaġa darba, jgħidulek kemm il-darba anka waqt show, b'eżempju bħal Glenvella, Ludwig, Kevin Borġ. Jammiraw. Tifhem, inkunu fl-istess show fl-imkien, dejjem jgħidu
Għandu pjaċili għaw Renato Mana, kelli idoli tagħna, meta konna iżgħar. Eżatt, And that gives you- kibru. Ġifieri tħossok apprezzat illum il-ġurnata, għadek tħossok apprezzat. Yes, ħafna. Li hija xi ħaġa ningrazzja lill-poplu. ċaġa oħra li xtaqt inkellmek fuq huwa li inti, apparti li kellek is-stroke, ħafna snin qabel inti iddeċidejt tagħti l-kilwa tiegħek lil ħuk. Żgur. U intkom qegħdin ħafna nies fil-familja. Żgur int tminja. Qegħdin tminja, għalfejn int? Però għax għamlu testijiet. Eħe. U waslu lili u l-ħellin, l-oħti, All right. l-kantanta. U meta minna ħafna testijiet, tal-jodu d-demu aktar ma nibżad jodu d-demu hekk. Deċidew persina raġel u sena jisar minn oħti, iżbet il-namela jena. Però għat li kienet operazzjoni Kbira, 4 hours. kbira ħafna. Niftakar il-msejt minn kien il-professur. Kien għalli minn Renato ta' xked datajtna marrizet għalab xej il-kilwa. Il-lemmi. You know? Etnelek, pero kienet painful, għan mux mużan li ma kienx painful. U anki wara kont miġuħ, domt miġuħ? Le, mux ħafna, forsi għamilt l-ewel, għaxam kont l-isptaru, pero bat l-ewel li ħarġu barra qabel ħija. Pero domt jisu dak it-leġġimat, u niftakar kelli qoddisa dakinhar fi żmien ġimgħatej. Tkanta. Biex inkanta, ma tmur il-lom xu. Pero kien qed diġà qed jgħaddili. U xort għamilt koraġġ. Għalix għamilt koraġġ, ċempet il-mirros biex tiġi miegħi. U niftakar inkanta għawek. Imma daħħak jisu għabda nemmelek ġo fik. U kont miġuħ. Per mux uġuħ, irġiħ. It was healing għaw. Kħedha tfiq. Tfida tfiq u tibda. Tibda tfiq, tifhem. U fil-fat għat li u koll, xaġa interessanti, kellek tmur il-knisja maħuk biex tajt il-qassis. Mela, ma konċna fil-proċedura. Ma konċna, falan-qassis. Mux billi tajt ħana tikil għalli dak jew il-liħor. Għaw Malta, xaġa sabiħa, ikelmek avukat, ikelmek il-professur, un-baħt tmur, per eżempju, nifri konna morna il-rendi. Kumma nżeg il-kapillan li kien ikellimna nafu, xkan l-qoddismija u tat-tiġijiet. U dak iż-żmien sejtu jisma bħalissa. U xin għalli bel-inti, Renato, tivat l-għodda daħija, għandek il-għek, għallu għalfejn, għalluna biex nġuħaw għal din l-intervista għek. Għalli għamela ma taqtlu nawro, għalli biex t-ċekjaw għek, kux ħatamela, vera xit tamela, jgħu għallu biex taqla l-flus minn fuqa. Għallu xinifa, għalli mela, għalli ħafna nis. Għalek jgħamlu għomen. Ovvjament, inti tajtu. Għason kun barrani, għason barra kun huk. Tajtu 15 sena oħra. Appuntu, għalla, imma kun huk. Għazgħak, onestament, naħla fuq l-aziza ommi, li kien barrani u kolli bżon, I go to the whole procedure, nġan għamil. Terġa tagħmel kollox. Iva, għalix, tħossok tajjeb, you know? Għal-kull kura tas saqajn irrikorru għand Amrita fejn issibu nies u tamir professjonali għal bżonn tiegħek. Amrita għal servizz aħjar. Darba għatli li kont il-beach, iħilu ħafna fil-bidu tal-karriera tiegħek. Li ma waħda marra ta' kont noti. Le, mux ħanajdu għam dawk. No. Smajt, zawċ minn nisa li għalu Renato. Mandiġ demmi għaw tajjeb. Viva, le. U id-dejjaqt. Le, dak il-verità. Aktar, kodet ma ħabibtijaj, ma għamil. Għatlu. Kont il-biex, u ġurnata qabel, kelli program fuq il-television. U kont kantajx l-iskita Barry Manilow on stage kienu, dak iżmin kien għadu. U dak iżmin ma kienx għaw stazzjonijiet pal One Net, ma kien għaw l-MTV, Malta Television, dak iżmin, u Xander Malta. Għedivi, allura kullħat kien jarak. U dak kont il-hotel fej kont inkanta. U mux il-pol, x'ndejja kont imur fuq il-blat. U il-blat kellim dari jek, u maġġem kena għalli s-sinu sejda. U niftakar zawx fajliet għadhom zare,
Għatlek kem ġennin il-bira kemmu bravu, kanta diska ta' Barry Manilow, vera ħat pjaċir. Għabset l-oħra, marda sadat ma rawnix. Għatlek ma l-mux bħal kem ma nizlux, ma ndix demmu, għedajk li xe ma ndix demmu. Ma ta' d-diet ma kellimtomx ta' ovvjament. Kif tħossok imma dak il-ħin li Għasajtni mweġġa. Għatat mal-fej, ma d-di. Ħabiba taħħat noġroba daqsek u li le. Ma ta' ma memx għamil. Taċċettani. Issa xirbaħ il-kulħaġi, kant minn everybody. U bada żmien wara, niftakar ċertu kantanti barranin, mux Maltin. U kantanti bravissimi daw, meta bravissimi. Li taqtalhom il-kap, pero jina ma nizzilhomx, ma nġigat semaħom. Iġifieri tifhimhom ukoll. Imma Imma tsejt nifhem għaliex di tfajla. Ma kienx grazzja miegħi. Imma taħseb li aħna l-Maltin għandna ħafna nħobbu nikkritikaw ħafna. Ħafna. Sfortunatament u minn duġu ħarġ għal Facebook. Iżjed u iżjed. Jgħidulhom keyboard warriors daw. Onestament, jina li something vera l-interessani, ma għazbis għadni nużaħ il-Facebook. Jina li ma nifimx, li per eżempju, ikunem natu każ dal-podcast, tajjeb, un bat fil-kommenti, li edinaw fih da podcast. Podcast edu l-orrajt, kem natuba b'dal-affarijiet. Le, affarijiet ta' zminijiet ta' Għara kif san nizzilda, melli. Bil-mod. Pero għaw min, kif konna najd, le, ma smajtu. Proset, bravo. Għandawru, karu il-gwida. Isma tissam il-gwida. Konxie l-badabit, għu bezzarbit fuq il-front. Għalli għalik. Black and white kienu. Naħseb id-dejjaq, ux. No, laqax. Ġem il-pużajt. Nizzan immaġina. Bil-black and white kienu għatom. Dak black and white kienu dak żmien. Mela. Xkont t-tajdli, sorry. Xkont t-najdli, mela. Konna nitkellmu fuq nis li kritikaw lilek, inti, ngħidu kifini. Min dejjem kont naqra differenti, min dejjem kont naqra iktar flamboyant. Flamboyant, outgoing. Ħafna, outgoing. Toqs li n-nis kienu jikritikaw kax ma konċ ek pal-ħatti. Ma konċ run of the mill. Ma eżatt, ma konċ ek pal-ħatti. Jien bil-Malti. Jiena, I never, konsenta bil-Inglis pastaza. Kont niġi għalajni, ħanajda bil-Malti. Kont niġi għalajni, xaħsbu n-nis. Jiena għamu television pal-lum, I'm here to entertain. Fil-fat anke milux fuq il-video ta' Glenn Vella, il-bista mara, u kolla bdew jikdbu li transvestit. I know. Imma daw bis-serjetà. Appuntu, l-ħadar ġar tamel t-tinjorom, u ma ta' t-iskas. Jina na t-iskas, per esempio nis, jekkem eluf, jekkem ftitmijiet, l-eluf li mandux għassamijak, u mil-mijiet li għandu għassamijak, tikkonċentra dak il-mijiet. L-oħrajn, massana da bħax tiġi pastaza. They can do what they like, jgħamlu li jridu. Anki l-lum il-ġurnata. U minn dejjem kont, jiena kelli Melanie, kif tajta bil-Malti, xaħat kunu xie intervista kbira, ħafna kantanti jew artisti wek. Li kun qed jaħseb ħaddieħor jiena ngħidu. Jiena m'għandix kantuneri. Jiena ħabiba tiegħi kienet tgħidli ħanajda bl-Ingliż għax net nifmek. We think it, you say it. That's it. I say what aħna naħsbuha u inti tajda għax isek ma tħoss li għandek iż-żomma. Kalka fuq in-nifsi. Mela. Jiena onestament, per esempio, il-Malta Song Festival, għassa sar mużika. Imma ta' żmien, ġejt l-ewwel sid-darbit. Imma darbtej minnu, bqajt imbellaħ kif ġejt l-ewwel. Għax najlek, ma kienx ħaqni, żgur ma kienx ħaqni. Niftakar darba wieħed minnhom kol mort il-xogħol ta' slima fil-hotel u ċempi li George għalli għax irbaħt. Għatlob dik is-song. Għalli irbaħt, ma kellimu l-lura, li ma kienx il-bot ħafna, għax terġa' tkanta s-song u tuk it-trofi. Mela l-effet li ma kienx ħaqni. Ma najda, ma jiddilikx imma dik, Le. No. Le. I'm very honest. Jek mandi xej tajjeb f'ħajti. I'm an honest person. Anki għatli li inti ħabib ħafna tajira l-osko. Yes, mela. I'm lucky għax mill-kantanti zazax. Apparti Mary Spiteri, Mary Rose,
ma' Ira, ma' Glenn, ma' Jean-Luc, they're all, I call them friends. Mux ġas kollegi. Li meta repet il-Eurovision, kontajta naqra parir int. Iva, niftakar. Ma ħaditux. Iva, niftakar, jina ma nara talent fuq kantanti jew kantanta, najdlom, morru, ħudu pjaċir, għal-kem jina mux fan tal-Eurovision, morru, ħudu pjaċir u kollox, pero tinsewx. Tawnek ma tamlu s-suċess, ġuġu l-ura Malta, għamlu f-tizminaw, jina dom ċar meta wara l-Eurovision, għaw Malta. Un bat morru barra, ipprovaw barra minn Malta, speċjalment l-Ingilterra. Għalix, għandek iktar ċans, jissa tista taħdem, tista ma taħdimx. Jien wara l-Eurovision, għamilt erba ġimata Malta, kont taf il-kwad tkun irridek dak iż-żmien u bat mort lejn l-Ingilterra. Mort fin-Nord u kont tutturjajt Scotland, Wales, kullum kien. Għedem kelli ħafna auditions għal-musicals għal Londra. Għedem, ġili. Taħt il-bibin, insomma, meta sifirt. Ġili, ġili le, ma għattat maġi, imma tajt li provajt. Uħassajt li Ira li kiku sifret. Kien ikolla. Iva, naħseb li kiku. Iktar suċċess. Hemm ċertu kantanti li kif Mary Rose, per esempio, Mary. Kellhom l-opportunità barra minn Malta. Għedem, għal-roġini tagħhom. Ma ċettawomx. Imma kienem ħafna kantanti li kollhom dan iċ-ċansu. Inti qatt ma kellek tfal. Għalfej. Għalix, din l-gverta jina, ħanajta, ta' xej selfish. Dajt li trid. Jina, marġik l-responsabilita li ta' trabbi tfal, ta' dilġi, sir tħobbom iktar minn tħobbi l-ek n-nifsek. Iva, u ma' responsabilta kbira. Sir tħobbom, u dik il-rabta ma rridix, għat marritta. Għax preferi nkun free, għandli għan għandi l-animali tijaj. Għalla għasix l-om xaħġa, għax it-tini rasi. Iva, imma. Għas barri kolluk it-tfal. Nħobbom ta' għanajlek bellini, għanajlek di għara ma narrax bnidem, u mxun mara jew raġel jaħqar jitfall jew kella l-annimali għax jiena minix bnidem violenti, però nasal biex noqtlu ma jidispenniġ ġaqsek. Najda pubblika, xmamet l-kina li għaw najdu, nek nara minn joħja, għaxok għalija innoċenti. Għattifem, l-innoċenza ma tix taħqara jek, għattifem. Imma u min, Għaw ħafna. Aħna nafu koll naqra muqareb. ħafna. Darba kontet kanta l-innu tal-karneval. Ma sax najda. Tajdi xaħat, imma xamilt. Imma li ġara konna jiena, Helena u Mary Rose. Kantaw li wasal izmin, misten. U kienem line. U l-line li għor kidda xej. U da recorded imma. U jina kont nifvintax biklim da xej pasta, biex da xej ħafna pastas. U niftakar, kienu tuna dad mikrofon ma kunx jaħdem b'għu ta' paras ejatem. Għadifem, u ma donajċin, u ma ta' beda dal-innu konna nduru mal-pjazza. Mir-Rosa u jina u Helena. Iġifi tijak kienet jaħdem jew ma kienx qed jaħdem? Tijak kienon, u mandu najċ. Jina biex nċajta, xindort li ħares li Mir-Rosa, xej il-bot. Għadda l-lajn, pastas. Da kamlu għek. Iġifi nistmajt. Iżgull nistmajt, għal-pjazza kolla, mela. Kullim kien. Nafikx fuq television, ma insomma, għedċifim. U niftakar jena minn kien. ħatafni ħatfa. Għattu fejna fl-ħar kon live jien. Sortu dejjem ikun kemmejjet, repeti. Ħadda kemm ħafna affarijiet fil-passat li għamilt, I'm very proud of them, pero ħafna affarijiet li minix kburi bihom. Ħal? Soqgħod nsemmihom, però ħafna affarijiet li tkun għamilt. Xorta affarijiet tkun għadd, jek. Però probabbilment li kolli nerġa' nibda ħajti mill-bidu, nerġa' nagħmel l-istess żbalji. You know, nsejħlom zbal. Esperienza. Jituk l-esperienza. Titallem minna, għadik importanti. Jina kull zbal li għamil fil-passat, niprofa nitallem minnu, sew kif fil-karriera, fil-ħajja privata tijaj, niprofa nitallem, darbohra ma namil xek. Ġil nerġana għaw namil, għatalli, pero kem nista niprofa nitana. Inti jissandek
72. Ma kif s-sema ħafna 72. Għandek l-età tiegħek. Tajjeb, aħjarek. Meta tħares lej futur tiegħek. Issa jiena palma. X'tara, x'tixtieq tagħmel. Jiena msemmi retired issa, ġifieri irtiret per mhux kollox, ikolli shows, però bil-playback, għax il-playback nice and easy, ma palmat li meta nkun kollu fil-vuċi tajba, inkanta magħha u nġenġel kollu kien. Ma kollu dax il-vuċi ma jiena, nkun jien. Bil-playback u doq li. Ma ħafna drabi iktar inkanta magħha. Bħala futur, nixti x'darba forsi nbiħ id-dar li għandi, għax dar kbira sabiħata, u nixti xaġa iżar, u forsi bil-flus li kolli nixti immur nagħmel ħafna immur barra minn Malta. Nisifer, pero ħafna fajtem, per esempio, World Cruise, jitlaq per esempio minn New York, per esempio. U bat immaġinak tmur fil-stage tkanta. No, I don't. Meta l-ħall cruise, meta kontu l-Australia, kienu għaduna l-cruises. Taf li kienu għadu li tal-karaoke, no, it's not fair. Xina, I consider nifsi bħala kantan professjonali. Biex umri kanta mal amateurs. Lew ħaġa, nħosni għedin għalli l-nifsi. U secondly, naf li ħagun aħjar minnom għalles, jisa biex għad, għaxħafna tabi kollu jistunaw ikunu msikin. U mela u batit la Renato. Allura, nkonna l-om li kienu għadu li ta' li kienu jamur, no. U kienu għaw $5,000 ta' tirbaħ. Mela ma. U ma morċ. No, il-flus għat mamlu bija, I'll be honest. Inti issa li wasalt, ovvjament, fil-parti ta' ħajtek tissa. Ġiri taħseb fuq il-mewt? Yes. Tibżam il-mewt? No. Sakemm ma tkunx tkun sodda, tkun ta' 20, kollok ċertu età u tkun moġġi u moġġuħ, dik li marridix. Nipreferi ditlob il-bambin, dejjem tolbu li ħodna bħalma marret ommi l-ħfrilla. Ommi ċemplunna għalluna da, on the way to hospital, heart attack, ma mietet. It was a quick thing. Ma dik il-ħagġa li dun fis-sodda xhur li koll danaw, tintara da kibati, dik man laqqas fuq ħadd joħsob wara fuqek. Għal persuna li għal ħafna żmien u ħafna snin ilek ħafna kulħadd jafek, kulħadd jarfek. Kemm hija faċli jew diffiċli li tħares lejn il-mera u lejn is-saħħa tiegħek u tarak mhux li kont, kemm hi diffiċli? Jien naħseb ħafna fuqha dik. Nipprova kemm jista' jkun, ma naħsibx fuqha. Imma kultant naf li nħares lejn il-mera rallum. L-mroħġi tajba xaħt il-make-up. Mux il-għamiltu taħtli. Għallisin. U kunew jow, għaxen għakem għand id-daqna, nqaxxaraw taħt, u d-daqna nuġa kollu, għad-daqna bajta dan isbuħa. Mħabba fik isbajta, għal dal-program. You look good. Ma t-prova, Mela. Għarri, mela, għajt ummi li. Edha l-età Renato. Ma kultant, nħosni vera frisk, najt, kemm id-dar zaħir il-lum. U bat mun najdilom, ta' Tider tajjeb ħaf. Illa mun najdilom, kunem għatjaru il-television, l-sin, uħta xie, u da. Don't just think I look young and sexy today. Hossok faqa. Kultant nasib iġu ġranet, hossok. Dik dej. Niftakallom medicine għal-bambini tija s-sema. Konta darba kienem film, kienem Brad Pitt fuq u dan fiħ. Nsejġ kienem mi għaj. Għaxamilt minn snin u li ma I don't regret konni uħseba. Kienet il-min mitajnija dak iżmin. Għax kienet ma l-anzjana li zidem bizi uħta bil-studio, għakonni uħseba jien. Tijati konna xsilat. Illa mi. Laughs all the time. Wow. U nirromet kienem da Brad Pitt, għattila ta' mam, he looks just like me, kem jiġbaħni, u biex ma tmarġalġ qalbi, yes, sometimes he looks a bit like you. Sometimes. Tila kamon, ma kan bies ħansem isħim. Imma għali ta' biex ma tmarġax, innu gussajta ta' kienar. Issa li għalat, leta li għalat.
X'inhi x'tallimtek once li l-età tiegħek? X'tallimt mill-ħajja? X'inhi hekk dik il-ħaġa li tgħid issa li tagħtiha jiena hekk inħossni. Issa billi minnu meta minix. X'inhi l-iżbuħija ta' Issa tal-età tiegħek? li ħaġa li m'għadniex il-kelma. Anzjus ma kont qabel. Anzjus. Għalek, per esempio, kelli t-tiġijiet u d-dis u l-axar għad li għamilt ta' Bertej Oliver u Marija, kienet f'Ottubru ta' sena li għaddit. Għamilt, kant l-axar u d-dis għal-balsan, kombinazzjoni, kienet l-axar u d-dis għal għamilt. Għalix, nibza li għan għacċetta, u d-ġemplu li ta' għadhom sallu, attivent jom minn bersa kantanti oħrajn. Najdilom għaddix namilom il-qoddis jew funerali, għax nibza dak jekk il-vuċi ma t-tinix. Ma triċ t-dizappunta dak li jkun. Għadifem, fatti għadara dal-axħar, ħanajt, forsi 6 months, 7 months, kienet tiġi Mejemer Rose. Rejja Mejemer Rose għalli ma tkantax imma naf li għedem pa t-tik il-kuraċ. Tik il-kuraċ. Allura issa li jgħataw u li ma dekx tagħmel daw l-affarijiet tħossok iktar kalm. Appuntu, iktar kalm. U apparent li ma konċa meta kollok stroke tiġi taħtaf il-nies fil-bidu. Taħtaf il-nies? Iva, assassin, ma konċ nafta kontrajt għambat kienem xie dokumentarju. Għetivem, u fuq l-inqas ħaġa, ta' per esempio, għnajdlek ġibli ta' t-silma, u ġibli per esempio l-luminata minn floka, namel tamel storja. Kont tamela, kont namela. Fatti għalżin, għalli I love you so much, I'll divorce you. Sometimes, għadem nibnu nitqu għek, t-tifem. Għax wara, għedna ftit wara tinduna, tajt, I'm sorry, I'm sorry. Dik daħġa, ovvjament, palmatlek, shows, festivals u għek, Pero naħseb u koll l-izbuħija ta' xukija, mux għaxet najdek xieħ ta' ġifiri. Anzjan. Il-kelma ġifek. Naħseb li għadek kifat li I feel free. Naħseb tħoss. Appunt, mux jina l-għalek. Dak il-sens ta' għalek l-stroke għat iktar big-bigra mill-meta tajt l-operetta l-kelba l-ħija. Għalx stroke, għad bitni l-ura. Palmatlek, waħda ma noħroċ. Sejna kont noħu pjaċir nimxi kullum kien palmatlek. Dik il-ħagġa li ma nistax namela. Anka meta per kun id-dar, xina d-dar nsajjer kollu xina, jina house husband, I'm proud of it. L-issa l-ġurnata, l-ewel ħagġa house husband, umbat il-kumplament li jġib bħal-matajt merros, merħba liħ, merħba biħ. Proset. Pero, dik il-ħagġa li jisek t-tementi minn xattiħor, dejqitni, ma mimx taħmel. Amma naħseb u koll izbuħija li tasal ta' ċertu etajja li tajt wasal saw u naħseb ma tantx tagħti toqol lil ċertu affarijiet li jiġru lek f'ħajtek. Appuntu, dajdi verità mi meta kont, meta tommi, għamil 69 kella, 70 ma kella, għattifem, meta meta ġaġar ovvjament xossaw, farkitni, għalma farket il-ħuti kolla. U niftakar għad nisma' radio, u konna b'dan l-obituaries jaraw tal-mejtin. U kien hemm wieħed insemmu sejta ġewla ta' 42 sena, aċċident 21 sena. U tibda tajt. Bekkat għatom kella. L-età tagħha? 69. Daw laqqas biss bdew id-dinja ħasra. Għajżek tikkalma. Vera. U tibda ta' prezz aktar. Għabal ma tla' aktar minn saqsejni fuq il-mawt. Anka l-lum il-ġurnata, jekk ikollu jiġi xaħġ, għallu, li jiġi, għallu, bambin, għas sissa sallifni 71 għadni. 71, sorry, kabbartek. Xatfada li sa' Novembru għal 72. Għatifem, għallu sallifni 72 sena. Issa xandu jiġu fil-fudur. U jina, I don't look in the back, sta' in the past, u għanna nis jiexu fil-passat. Jina le ma neħx fil-passat. Għaddinna l-ħin, Renato, temmen. Nġina l-kwot għarra sabiħa. Impaxbru ħafna. Ija, l-kwot sabiħa. I'm grateful for the past, but I can't live in it. Proset. Napprezzax il-passat, pero ma nistax neħx fih. Najdek di l-ek speċjali. When I
Għadu fin sejta. Ta' mill-li ġek. U għajja ħanajdu, nħudu minuta għara. Għajdi. When I count my blessings, I always count you twice. Kemmi sabiħa, ux? Mal-mata ma taqbad saċċaqli. Ma tisax taqli ma bil. Imma sabiħa, ux? Sabiħa, pro. Ġina dak li ma d-nix naqra l-lum, ma kont naqra ħafna quotes, ħafna affarijiet ta' u anka serji bħal di. Jiena inħossni onorata ħafna li inti aċċettajt tiġi fuq il-podcast il-ġdid tagħna tajjeb kemm sabiħu proset. Grazzi vera ħadd pjaċir. Jiena ħajti kollha qatt ma ltqajt miegħek, iltqajt miegħek l-ewwel darba meta ltqajna u issa qatt ma ltqajna qabel forsi hello bye. Imma ovvjament issa bnejt iktar relazzjoni miegħek u vera nirringrazzjak. Anzi grazzi lilek. Ħafna tal-li ġejt. Qabel nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi, lil Morgan għal ħwejjeġ libsa, l Jennifer the makeup artist, lil Garrick hairstylist bil-prodotti Kotril, lil Intercom għal iPad u l-Luxonas għas-set. U nerġa' nirringrazzja. Il-kameramen il-kulħadd insomma l-rodni insomma għax wedun li ħajġibuni neder żgħir. Ġibtni żgħir sabiħ. Raxala tek sabiħ għatli. Għalli Iva, ma ġabni zaħir. Proset. Issa meta naraħ. Narax t-tikmix, u-waħħal fik. Le mux fik u-waħħal, propjament. Għadon, il-kamera mux tajba. Le. Grazie, Renato. Grazie lilek, God bless you. Thank you, God bless you too. Ciao. Għadkom kif segwejtu l-ewwel edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li ġie miġġublilkom minn Wellbe Supermarket, Miniso, Amrita Food Care and Wellness Center,